Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rosianne Cutajar nediet il-konsultazzjoni pubblika għall-pjan kontra ir-razziżmu u l-ksenofobija. Għaw spjegat kif ħadd ma jitwieled b'attitudni ta' mibeda iżda din tiġi malma. Żiedet tgħid li r-razziżmu mhuwiex riżultat ta' mibeda ġenwina iżda ġej minn nuqqas ta' għarfien. Is-Segretarju Parlamentari spjegat kif is-sentiment razzjali ilu jinħassar żmien twil u dan il-pjan qiegħed hemm biex il-Gvern jindirizzah minflok jinħeba minnu. Aħna llum varajna konsultazzjoni pubblika li permezz tagħha ħanaslu biex pajjiżna l-ewwel darba ikollu pjan ta' azzjoni bi proposti konkreti biex nindirizzaw ir-razziżmu u l-ksenofobija f'pajjiżna. Preżenti għal dan l-avveniment kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għaċ-ċittadinanza u l-Komunitajiet L-Konsultazzjoni. Fit-Tnedija naqdet b'mod virtwali l-Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza L-Konsultazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari L-Konsultazzjoni sostna illi f'soċjetà diversa bħal Malta m'hawnx post għal razziżmu. Min-naħa tagħha il-Kummissarju L-Konsultazzjoni qalet illi għandna nkunu attivi kontra r-razziżmu u mhux ngħidu illi maħniex razzisti b'mod passiv.